għandek il-ħajja maternali, għandek il-xogħol, għandek inti bħala artista, u mbagħad ovvjament għandek nasumi hemm xi aspirazzjonijiet oħrajn li inti probabbli għandek flimkien mar-raġel tiegħek għall-familja biex ta' inti persuna li qed tinnegozja ħafna affarijiet f'daqqa. U speċa jekk ma jkollokx ma nafx li kieku jiena ma jkolli xi xorta ta' Organizational skills. Eżatt. Mhux organization skills. Tipo jien m'għandix organizational skills, jien għandi l-ladell u għandi l-kien. Imma li kieku meta ma jkollix u qabel ma kelli daw il-dilajnuna kollha. Biex kont impoġġi bil-qeda mal-mara li ħafna iktar organizzata, konna ngħidilha li hija walking Excel sheet u kienet torganizza li ħajti u mbagħad kemm jista' tipo niftakar l-ewwel darba qalt li għattilax madam, bdejt namella, tipo, għalna, irrit nikteb l-iskript, nikteb 7 xeni għal-Limestone Cowboy, irrit għandi dik deadline ta' randon, hemm dik is-song, l-accounts, xi sentej ma' mulant l-accountant, ġen minn da. U poġġit mi għatli, għajdli kemm id-dum biex tikteb xena. L-lu għadet toqt t-tamja li kollox? Ma nafx kif kemm id-dum kif jikteb xena, għat ma konsider, tipo, l-axħar ħaġa li artist jaħseb meta jpoġġi bil-qeda biex jikteb xi ħaġa hija li speċta hemm timeline fuq għad il-ħaġa. Però mbagħad għax il-mara tiegħi ma għandna speċta tfotti u xi jitgħallem quantitative u qualitative research l-università. Oh my God, I was terrible at that. So she could, tipo, literalment, tipo, bdejna nieħdu average ta' kemm qed nieħu għal kull xena, imma, eventualment, ġifieri ħajti immeljorata ħafna.